il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Is-sajf kien għoddu spiċċa u dalwaqt kienet se terġa' tibda l-iskola. Kimi kien qatta s-sajf imur il-baħar u gawda kemm felaħ. Iżda għalkemm kien iħobbu ħafna s-sajf, xorta waħda kien jixtieq li terġa' tibda l-iskola. Kemm minħabba li hemm jista' jitgħallem aktar. U l-aktar għax seta' jerġa' jiltaqa' ma' sħabu tal-klassi. Kimi din is-sena kien imissu jitlaq għar-raba' sena. Kien diġà prepara kollox bil-lest tal-iskola. Flimkien mal-mama, Kimi ixtara dak kollu li kellu bżonn. Pitazzi, labsijiet, kuluri u ħafna aktar. Din is-sena, il-mama xtratlu basket ġdid kollu kulurit li vera kien għal-qalbu. Kien fadal biss ġimgħa sabiex jasal il-jum tal-ewwel ġurnata tal-iskola u Kimi qam bħas-soltu. Malli fetaħ għajnejh, għata satisa kbira. Imbagħad oħra u oħra. Ommu sematu minn isfel u telet tiġri kemm tiflaħ. Reġgħet midditu fuq is-sodda u qaltlu biex ma jiċċaqlaqx sakemm iġġib it-termometru biex tiċċekkjalu t-temperatura. Hija bdiet tinkwita ħafna peress li kien fadal ġimgħa biss sabiex jerġgħu jibdew l-iskola u bdiet tgħid li il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Għalli reġgħet ġiet bit-termometru f'idha, Kimi fetaħ ħalqu u l-mama poġġitulu taħt il-sienu ħalli tara kien xtelalu d-deni. Tela u kif kellu aktar minn 100 deni, ċemplet lit-tabib u dan ġie ftit wara. Infista lil Kimi li kien għadu mimdud fis-sodda u tar riċetta lil mama sabiex tmur tixtri l-mediċina mingħand l-ispiżjar. Ta' kull filgħaxija, Kimi kien ikollu jieħu l-mediċina li ma tantx kienet tajba sabiex ovvjament ifiq. Waslet l-ewwel ġurnata tal-iskola u Kimi kien għadu ma fiqx għal kollox. Miskin, kellu jibqa' d-dar. Il-mama pruvat issabru u qaltlu li dalwaqt jgħaddilu u jkun jista' jerġa' jmur l-iskola jiltaqa' ma' sħabu li tant kien iħobb. Kellha raġun il-mama meta qalet li l-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Tifsira. Huwa ħafna aktar faċli li wieħed jinbrat b'xi marda milli biex jgħaddilu minnha. Il-mart jiġi malajr. Iżda wieħed irid jieħu l-mediċina u jqatta' ħafna jiem marid qabel jgħaddilu għal kollox.